Il-kunt istabli Simon Schembri ingħata l-medalja għall-qadi tar-Repubblika. Fil-15 ta' Mejju li għadda, Simon Schembri tilef parti minn idu l-Lemminija wara li ttajjar u tkaxkar b'karozza f'Ħalluqa. Wara din l-esperjenza kifra, Simon Schembri waqqaf The Blue Light Foundation, organizzazzjoni volontarja li toffri appoġġ morali, għajnuna psikoloġika u finanzjarja lill-forzi disċiplinati. Iżda mhux biss, hekk kif l-2013 Simon Schembri kien hemm u eskorta sal-isptar mara tqila li kienet twellet u nqabdet fit-traffiku. Lija din tfisser ħafna qed nara kemm aħna poplu maqut u kemm aċċettaw il-fatt li rikonoxxew minn dak kollu li għaddejt jiena wasal sew bis-saħħa ta' kulħadd tal-ħbieb tal-familjari u nixtieq ngħidilhom grazzi. Il-ħbieb tiegħi ngħidlhom speċjalment il-fondaturi tal-tana, tal-Blue Lights Foundation. Is-sena 2018 ma kienet sena faċli għal Simon Schembri u l-familja tiegħu. Edwin Schembri, Mr. Simon, iddeskriva lill-ibnu bħala bniedem l-mergħa ta' qalbu minn xejn. Bħala mistier illum ġejt onorat bil-kbir, ħabbeċir għalli għamel u għal-kuraġġ li għandu u nispera li qasejjalek fil-ħajja tiegħu ta' kuljum. Fjum ir-Repubblika ingħataw 22 unur bħala sinjal ta' ġieħ pubbliku lil persuni li ddistingwew ruhom f'oqsma differenti tal-ħajja. L-eks kummissarju Ewropew u l-eks ministru nazzjonalista Tonio Borch ġi onorat b'kumpan fl-Ordni Nazzjonali tal-Mertu. U moment sabiħ jiena nixtieq niddedika li din id-dekorazzjoni li dawk kollha li għenuni f'ħajti, speċjalment il-familja tiegħi. L-lom il-missiri, l-lom għadhom xmana, ma' u koll l-marti u l-ulidi li dejjem sostnewni u koll il-nis li ma' zmin ikkollaboraw miħaj. L-eks deputati laburisti John Dalli u Adrian Vassallo ingħataw unur bħala uffiċjali nazzjonali tal-Mertu. Emmanuel F. Emmanuel di Villabianca u Miko Endo ġew rikonoxxuti bħala uffiċjali onorari tal-Ordni Nazzjonali tal-Mertu. Albert Marshall magħruf għax-xogħol tiegħu b'karriera ta' 50 sena fil-qasam teatrali, arti u televiżjoni, ingħata unur bħala membru tal-Ordni Nazzjonali tal-Mertu. Huwa xogħol li biex intellew jiena ħdimt ma' għexieren ta' artisti validissimi u bis-saħħa tagħhom jiena ngħatajt dan il-ġieħ. U dan il-ġieħ jien nixtieq naqsbu naqsmu mal-kollegi kollha tiegħi fil-qasam artistiku kulturali. Wara mewtu Charles Micheli ingħata wkoll unur bħala membru tal-Ordni Nazzjonali tal-Mertu. Charles Micheli kien jaħdem fost il-Batut, tant li ħoloq l-Alleanza kontra l-faqar. L-istess unur ingħata wkoll lil Clayton Mikallef li jaħdem ħafna sabiex joħloq għarfien dwar kwistjonijiet ta' diżabilità u soċjali. Jonah Bella, Michael John Bianchi, Paul Falzon, Sant Manduka u Monsignor Joseph Farrugia ingħataw wkoll unur bħala membru tal-Ordni Nazzjonali tal-Mertu. Ix-xandar George Peressona tal-Midalja għal-qadi tar-Repubblika. L-istess unuri ngħata lil Josephine Mahoney, Roderick Vington, Arthur Gruppetta, Gianni Patch, David Michael Schembri, Frank Lawrence Cicluna, Louis John Vella u Bernard Schifart. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.